Nilqakom għal podcast ieħor għaddiet ġimgħa oħra u naħseb il-podcast tal-lum jimmerita diskussjoni fuq dak li għaddej madwar id-dinja, mhux biss li għaddej madwar id-dinja, kulħadd bħalissa jitkellem fuq il-gwerra, hemm min qed jgħid li dan huwa l-bidu tat-tielet gwerra dinjija, issa naraw, però naħseb li nimmeritaw diskussjoni fuq is-sigurtà nazzjonali f'pajjiżna sewwa. Biex niddiskutu dan miegħi David Attard, ex Kurunell, ex Kmandant u naħseb illi l-artikli tiegħu wkoll illi jagħmel anke fuq is-social media jimmeritaw anki iktar diskussjoni. Nsellimlek u grazzi tal-li lqajt l-istedina tiegħi. Grazzi lilek. Biex pajjiż jgħajjat lilu nnifsu stat, hemm ċertu affarijiet illi wieħed irid ikollu, pereżempju permanent population, irid ikollu kapaċità li jagħmel relazzjonijiet ma' pajjiżi oħra. Territorju. Gvern. Eżatt. Li jkollok kapaċità li jkollok sigurtà nazzjonali tajba. Hija waħda mill-affarijiet li għandu bżonn ikollu stat? Mela, taħt il-liġi internazzjonali li inti jkollok sigurtà u difiża mhijiex a legal requirement, imma legal requirement huwa li jkollok gvern. U bħala parti minn dan il-gvern, jekk inti irid ikollok good governance, ikollok governance ta' pajjiż, ta' stat, inti irid ikollok forzi kemm ta' sigurtà interna, jiġifieri ġol pajjiż, u anke ta' sigurtà esterna li aħna nsejħula bħala d-difiża tal-pajjiż. Ovvjament, kull kapaċità trid tkun magħmula għal kemm hu kbir il-pajjiż, x'riżorsi għandu, x'budget għandu, imma nemmen li ma jistax ikollok pajjiż ħanajdu hekk normali jekk inti m'għandekx il-kapaċità biex iżżomm is-sigurtà interna li primarjament ikunu il-pulizija, u mbagħad għandek is-sigurtà esterna u d-difiża li huma l-forzi armati ta' kull pajjiż. Kapaċi niddefendu lil nafusna aħna. Ħanajdu hekk. The golden question. Ħanajdu hekk. Jiddependi ħafna. L-ewwel ħaġa li rridu naraw huma limitazzjonijiet ta' pajjiżna. Mela, u pajjiżna il-pożizzjoni ġeografika tiegħu għax dik tagħmel ħafna hija ħafna importanti, u pajjiżna qiegħed fiċ-ċentru tal-Mediterran. F'dawk li jissejħu il-crossroads tal-Mediterran fejn taqgħod l-East u l-West Mediterranean. Pajjiżna wkoll qiegħed f'dawk li jissejħu major sea lines of communication. Ġifieri, minn madwar il-pajjiż tagħna jgħaddu mijiet ta' vapuri li jġorru iż-żjud, li jġorru il-gass, li jġorru anke trade li jsir kemm mill-Far East il-bot sal-bot miċ-Ċina sa lej pajjiżi fl-Ewropa u pajjiżi oħrajn. Jiġifieri l-ewwel ħaġa li inti trid tqis meta inti qed tħares fuq livell nazzjonali huwa il-pożizzjoni ġeografika tiegħek u l-ġeopolitika tiegħek. Mela, xi tfisser? Jiġifieri inti bħala pajjiż x'politika nazzjonali u internazzjonali trid tħaddan. Okay? Għaliex dik ukoll tgħallem kemm inti trid mbagħad tinvesti kemm fis-sigurtà tiegħek jew inkella fid-difiża tiegħek. X'inhuma l-ikbar sfidi li għandna bħalissa il-fatt li għaddejja din il-gwerra? Ħanajdu hekk. Meta inti tħares lejn dak li tiġri madwarna, l-ewwel ħaġa li rridu nifhmu huwa aħna bħala pajjiż kemm aħna vulnerabbli. All right? U jekk tagħmel analiżi, tinduna illi aħna inħadnu ekonomija totalment miftuħa. Xi tfisser di? Mela, aħna bħala pajjiż l-industrija tagħna pereżempju tat-turiżmu tiddependi illi l-pajjiż ikun meqjus bħala pajjiż ta' paċi, illi ma jkunx hawn gwerer, li hawn is-sigurtà, inkella ma nattirawx il-miljuni ta' turisti illi jiġu Malta. Mela, inti trid tikkrea s-sitwazzjoni fejn pajjiżna ikun mhux biss sikur minn ġewwa u minn barra, imma ikun hemm il-perċezzjoni illi huwa pajjiż sikur.
Jekk imbagħad nitkellmu barra l-industrija tat-turiżmu li għandna ħafna miljuni u biljuni ta' flus investiti f'dik l-industrija, primarjament mis-settur privat illi investa ġo numru kbir ta' hotels u dan l-investiment għadu għaddej, ovvjament biex jiffinanzjaw daw il-proġetti daw iġibu il-flus billi jisselfuhom mill-banek tagħna. Iġifieri hemm kollana ta' sitwazzjonijiet li jiddependu minn xulxin. Jekk aħna nħarsu lejn pajjiżna, f'daw l-aħħar 10 snin, alright, kellna influss kbir ta' barranin biex jaħdmu hawnhekk. Ovvjament, jekk aħna ma nkunux ikkunsidrati bħala pajjiż sikur, ma naħsibx li ikun hemm ħafna nies barranin li jkunu jridu jiġu jaħdmu hawnhekk. Għaldaqstant is-sigurtà u d-difiża huma importanti ħafna, forsi illi il-Malti joħodha for granted, imma hija xi ħaġa li dejjem qiegħda fil-back burner li hija importanti ħafna. Ħansemmi xi ħaġa oħra, pereżempju, pajjiżna huwa dipendenti ħafna bħalissa għaddej il-proċess mela numru ta' snin ilu kien sar cable bejn Malta u l-Italja ħalli aħna nkunu nistgħu nixtru kapaċità ta' elettriku minn barra u bħalissa qed isir it-tieni cable, qed isir tieni cable biex inti jkollok ċertu ammont ta' redundancy, jiġifieri kien qalalu wieħed xi ħaġa mhux spiċċajt maqtuħ, u anke minħabba li il-power station tagħna għandha ċertu limitazzjonijiet f'dak li għandu x'jaqsam bħala power biex ikun jista' jissupplixxi l-enerġija li għandu bżonn il-pajjiż, li għandhom bżonn it-turisti, li għandhom bżonn l-industriji tagħna. Jekk aħna mbagħad naraw illum l-internet kemm huwa importanti aħna bejn Malta u l-Ewropa hemm numru ta' cables illi għaddejjin minn taħt il-baħar illi bi aħna meta imorru fuq social media, meta rridu nibagħtu email, aħna imqabdin mad-dinja. Dawna mhumiex affarijiet illi forsi nieħduhom for granted, li aħna malli tiftaħ il-mobile u tidħol fuq l-internet tajt ara fil-fatt jinqara naqra panic meta sempliċiment il-Malti imur jiftaħ il-social media u jara li m'għandux internet. Imma ovvjament dawna jfisser illi jekk aħna il-pajjiż tagħna sar jiddependi fuq dawn l-affarijiet, ikun ġen illi aħna ma nieħdux ssieb daw il-kapaċitajiet, mela kienu huma l-undersea cables li aħna għandna li taqgħet il-Malta mal-bqija tal-Ewropa, mal-energy grid tal-Ewropa u mal-communications grid tal-Ewropa. Alright? Jekk aħna m'għandniex il-kapaċità, mela aħna għandna popolazzjoni ta' madwar il-fuq minn 900,000 ruħ, imma kull sena jiġu madwar bejn 3 u 4 miljun turist kuljum. Ħanibdew minn ħaġa sempliċi. Għandek l-ilma, iridu jiftħu l-vit u jsibu l-ilma. Aħna pajjiż żgħir m'għandniex riżorsi naturali ta' ilma u ħafna mill-ilma tagħna jiġi mir-reverse osmosis plants. Ġifieri, aħna naqilbu ilma baħar fil-ma tax-xorb, mbagħad jitħallat u jsir ilma tax-xorb. Mela aħna dipendenti wkoll illi jkollna baħar madwarna nadif, illi ir-reverse osmosis plant jaħdmu l-ħin kollu. Jiġifieri aħna bħala pajjiż miftuħ. Allura għalkemm forsi politikament mhuwiex popolari għaliex ħadd ma jieħu pjaċir isemmi l-isem li isma' irridu ninvestu iktar fid-difiża, irridu ninvestu iktar fis-sigurtà tagħna, dan huwa bżonn importanti ħafna. U iktar ma jkun hemm awareness ta' dan, iktar aħjar. Għaliex Alla ħares qatt jinqaraw ċirkostanzi fejn f'daqqa waħda inti għandek kriżi. Jekk aħna pereżempju riċenti sploda kien hemm dak l-attakk fuq l-Arctic Metagas, it-tanker il-barra minn Malta. Kieku dak ġara fit-territorial waters jew qrib it-territorial waters, alright? Kif għadu kemm sar attakk ieħor fit-Turkija, probabbilment anke mill-Ukreni fuq vapur ta' Shadow Fleet Russu, kien ikollna problemi kbar. Speċjalment kemm minħabba l-esplużjoni inizjali, għax minħabba li tkun qrib ta' Malta ħadd instema' u ħajkollha effett ukoll fuqna. U iktar jekk ikun hemm pollution fil-baħar ta' madwarna.
Dawn huma kollha affarijiet li forsi il-politikanti ma jħidux pjaċir jitkellmu fuqhom, imma xi ħadd irid jitkellem fuqhom għaliex il-pajjiż ma jistax jimxi flami. Jiena għalhekk importanti pereżempju messaġġ bħalma għadda l-Prim Ministru fejn qal li sakemm id-dinja għaddejja bi gwerra, Malta qed gawdi l-paċi. Meta aħna niġu affettwati minn dawn l-affarijiet kollha, aħna anke ċertu ikel aħna maħniex self-sufficient. Ġifieri l-affarijiet kollha li jkunu għaddejjin fid-dinja lilna ħajaffettwana mhux bil-forsi tkun hawn il-ġlied fiżiku. Mela, ovvjament hemm il-politika nedlajjina tal-politikanti, u mbagħad hemm ir-realtà. Mela, illum qegħdin ngħixu f'dinja fejn kważi il-perċezzjoni saret importanti daqs ir-realtà. Għaliex qed ngħidu dan? Għaliex jekk inti jkollok perċezzjoni pereżempju li l-pajjiż mhux sikur, jekk inti għandek perċezzjoni li hawn problemi jew hemm problemi, ovvjament pereżempju l-investiment ma jiġix. It-turisti ma jiġux. All right? Allura hemm differenza kbira bejn dik il-komunikazzjoni li tintuża għal mal-massa, ngħidilha jiena. U mbagħad il-realtajiet li jiġu diskussi ħafna drabi f'livell ta' kabinett, ir-realtajiet li ħafna drabi suppost jiġu diskussi wkoll ma' nies importanti fil-pajjiż bħal pereżempju il-leadership tal-Forzi Armati, leadership tas-Security Service, il-leadership ta' Civil Protection u l-leadership tal-Pulizija fejn il-politika nazzjonali ta' sigurtà u difiża tiġi mitkellma u anke il-politikant għandu responsabilità illi jagħti u jagħmel l-investiment neċessarju biex daw l-istituzzjonijiet kollha fil-limitazzjoni tagħhom tal-pajjiż tagħna ikollhom il-kapaċitajiet tagħhom biex ikunu jistgħu jagħmlu dak li huwa rikjest minnhom. L-opinjoni tiegħek, fiex irid jinvesti iktar pajjiżna. L-ewwel nett, parti mid-dmir tal-pajjiż huwa li inti tagħmel dak li jsejjaħ risk assessment u risk analysis. Mela, u da jrid ikun dak li sejħulu aħna living document, dokument illi minn żmien għal żmien jiġi updated. Mela, jekk inħarsu lejn ċertu affarijiet diġà qegħdin naraw illi pereżempju aħna jrid ikollna kemm jista' jkun il-kapaċità lokali illi niġġeneraw l-enerġija li għandna bżonn. Ma nistgħux naslu f'sitwazzjoni fejn nkunu totalment dipendenti fuq il-kapaċità ta' enerġija li tiġi mill-cables taħt il-baħar. Għaliex daw jgħaddu minn baħar li huwa miftuħ, li mhuwiex territorju Malti u għandek ċertu vulnerabilità. Jekk aħna inħarsu lejn l-ilma, aħna rridu ninvestu u nkunu ċerti li għandna l-kapaċità nġeneraw l-ilma. Li kombinazzjoni jiddependi fuq il-kapaċità tagħna li nġeneraw l-elettriku. Għax dija problema oħra. Jiġifieri malli aħna ikollna problemi ta' ġenerazzjoni ta' elettriku, l-ewwel ħaġa li ħajamlu impatt fuqhom huwa fuq reverse osmosis plants barra l-industrija, eċetera, eċetera. Issa jekk imbagħad inti tħares lej pereżempju is-sigurtà u d-difiża, aħna mhux qegħdin nitkellmu illi Malta għandha tinvesti f'fighter jets jew tankijiet biex tiddefendi ruħha. Imma jekk irid ikollha ċertu kapaċitajiet li huma importanti għas-sigurtà tagħna anke waqt li qegħdin noperaw fil-paċi. Jiġifieri, jekk aħna ikun hemm tidħol intelligence illi hemm tanker illi probabbilment ħajġi splodut lejn Malta jew qrib Malta. Aħna m'għandux ikollna l-kapaċità illi nissiżjaw dak it-tanker u nieħduh taħt il-protezzjoni u l-kontroll tagħna. Jekk inti jillandja ajruplan maħtuf jew inkella ikollok attakk terroristiku hawn Malta fuq l-art sovrana tagħna, m'għandux ikollna l-kapaċità li aħna nilqgħu għal dawn l-affarijiet. U dawn huma affarijiet bażiċi u li huma importanti ħafna. Minħabba li xed jiġru wkoll madwarna, irridu ninvestu ferm iktar f'dak li huwa intelligence gathering
u situational awareness. Ġifieri ma jistax ikun illi aħna ikollna vapur bħal l-Arctic Metagas li kien li fħin ftit sigħat qabel ma ġie attakkat kien qiegħed madwar 20 mil nautiku minn pajjiżna u dan il-vapur f'daqqa waħda jisparixxi minn fuq is-sistemi ta' monitoraġġ. Alright? Ma jistax ikun li aħna bħala pajjiż ma nkunux aware tal-vapuri kollha kemm li qegħdin herd bank. Herd bank hija żona fejn ħafna vapuri jifqu ftit il-barra minn Malta madwar 12-13 mil il-barra minn Malta għaliex sakemm jistennew instructions jew inkella jsir anke xi transport ta' affarijiet minn vapur għal ieħor barra herd bank u dawn huma kollha affarijiet illi bħala pajjiż biex ikunu iktar sikuri, nkunu nafu x'inhu jiġri, huwa importanti li jkollna l-kapaċità illi nimmonitorjaw nkunu nafu x'qegħdin jagħmlu. L-istess, jekk inti pereżempju inħarsu lejn affarijiet oħrajn li anke għandhom impatt fuq il-fabbrik tas-soċjetà tagħna, pereżempju. Ħanieħdu id-dħul ta' droga. Alright? Id-dħul ta' droga aħna imdawrin bil-baħar. Il-maġġoranza ta' droga f'Malta tidħol mill-baħar. Żgur li nistgħu nagħmlu ferm iktar biex nikkontrollaw l-ammont ta' kokaina illi għaw tiġri ma' sajn. Alright, sempliċi, memson inkompli nżid jekk bniedem imur f'postijiet ta' divertiment. Naħseb li jinduna x'inhi s-sitwazzjoni madwarna. Ġi meta nitkellmu fuq sigurtà u difiża, m'aħniex qegħdin nitkellmu fuq fighter jets, aircraft carriers, tankijiet tal-gwerra. Imma mbagħad, inti pereżempju jekk inti għandek forzi armati, alright, li jkunu ittrejnjati. Jekk inti għandek qed tibgħat in-nies bl-armi, irdu jisparaw l-armi regolarment. Irdu jagħmlu ċertu ammont ta' sigħat ta' taħriġ. Irridu jagħmlu ikollhom nies li min qed imexxuhom li irċivew it-training neċessarju kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Alright? Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet illi meta nitkellmu fuq sigurtà u difiża, rridu nħossu l-pols ta' realtajiet ta' madwarna u nieħdu ħsiebhom. Jibs kemm qed titkellem hekk I am trying to read between the lines. Meta bdejt tgħid pereżempju li l-vapuri li jkunu f'herd bank, allura aħna m'għandniex il-kapaċità li nkunu nafu jkunu jiġri. Ħanajdu hekk. Inti qatt m'għandek biżżejjed informazzjoni fuq dak li tiġi madwarek. Kieku dik tkun realtà perfetta. Imma irid isir ferm iktar investiment fuq dak li sejjaħ monitoring, fuq dak li sejjaħ intelligence analysis, fuq vapuri li jkunu qegħdin f'dawk dik li tissejjaħ il-high interest vessel list, għaliex bħal pereżempju daw il-vapuri Russi li huma parti mix-shadow fleet, dana jibdlu l-ismijiet. Daqqa jkunu reġistrati pereżempju f'pajjiż u mbagħad biex iħawdu l-imħuħ jagħmluhom reġistrazzjoni f'pajjiż ieħor. Din hija mhix xi ħaġa, is-situational awareness mhix xi ħaġa illi tixel switch tagħmel radar jew tagħmel equipment, tagħmel ċertu equipment u inti sikur u taf x'inhi jiġri madwarek. Hemm bżonn xogħol ta' intelligence analysts, hemm bżonn ta' situational awareness, hemm bżonn ta' ċertu nies b'ċertu background illi kapaċi wkoll jinterpretaw li kont insejħilhom jiena the telltale signs. Alright? Daħat mhux se jiġi jgħidlek isma' jien ħanagħmelek jew jien ħanagħmelek. Ġifieri inti trid tkun kapaċi illi tifhem u tinterpreta it-telltale signs ta' dak li qed jiġri madwarna. Nerġa' immur fuq dak li qal il-Prim Ministru, però qabel ma nikkwotah, aħna dejjem niftakru li Malta newtrali. Ma daħħal il-Prim Ministru qal ukoll li l-ikbar investiment illi wieħed jista' jagħmel huwa mill-diplomazija u l-ħbiberija li għandna ma' pajjiżi oħra. Mela biex nifhem sew. Aħna newtrali u maħniex alleati fi gwerer ma' ħadd ieħor. Ma jekk l-aħħar qatt jiġri xi ħaġa, nippretendu li pajjiżi oħra jiġu jgħinuna. Mela, ħanibdew il-prinċipju tan-newtralità. Mela, iż-żewġ partiti jew il-partiti stajt kważi kollha f'Malta jaqblu illi il-pajjiż tagħna għandu ikun u jibqa' pajjiż newtrali. Mela, fuq livell politiku
m'hemm l-ebda argument mela aħna ħadna deċiżjoni kemm meta kellna gvern mod u kemm meta kellna gvern ieħor li aħna nimxu fuq politika ta' non-allineament. Jiġifieri, il-politika tagħna nazzjonali hija bbażata fuq il-prinċipju li aħna ma nidħlu fl-ebda alleanza militari. Alleanza militari hija organizzazzjoni bħal pereżempju in-NATO. U għaliex tissejjaħ alleanza internazzjonali? Tissejjaħ alleanza internazzjonali għaliex in-NATO għandha artiklu fil-founding document tagħha li tajt li kull min ikun parti minn NATO jekk xi ħadd jattakka pajjiż wieħed minn tan-NATO għal pajjiżi kollha li hemm fin-NATO dak huwa kkunsidrat bħala attakk fuqhom ukoll. Alright? Issa Malta iddeċidiet illi huwa fl-interess tagħna li aħna insegwu politika ta' neutralità li primarjament tfisser illi aħna ma nitlu fl-ebda alleanza militari. L-argument li inġib jiena huwa fil-waqt li hemm qbil politiku minn naħat kollha li għandna nkunu neutrali. Meta tkun neutrali ma jfissirx li inti m'għandekx tinvesti fis-sigurtà u fid-difiża tiegħek. Anzi pjuttost ngħidlek nista' npoġġi l-argumenti illi jekk inti m'għandekx il-sħabek il ħajġu jgħinuk u li huma obbligati li jiġu jgħinuk, inti trid taħseb iktar għal rasek. Fil-fatt, hawnhekk fejn inħoss li iva il-pajjiż tagħna għandu obbligu li jinvesti iktar fil-mezzi li għandu għas-sigurtà u d-difiża tiegħu. Mela nibdew mis-servizz tas-sigurtà fejn inti għandek numru limitat ta' nies f'kapaċitajiet. Illum meta huwa pereżempju pajjiż miftuħ, alright? Il-lingwi li jiġu mitkellma f'dal pajjiż, naħseb illum f'Malta jiġu mitkellma 3/4 tal-lingwi li jeżistu fid-dinja. Għandna l-kapaċità nifhmuhom dawk il-lingwi, semmejt xi ħaġa sempliċi ħafna. Alright? Jekk inti tħares lejn dak li qed jiġri madwarna. Aħna. Kemm nagħmlu sigħat ta' patrolling madwar pajjiżna? X'preżenza ikollna fuq Herd Bank, alright? Jekk kinux patrol boats, helicopters, ajruplani, sensors, UAVs. Right? X'qed isir minn dik id-data li qed tinġabar? X'analiżi qed isir? Jiġifieri meta nitkellmu fuq is-sigurtà u d-difiża, mhux maħniex qed nitkellmu fuq missili, maħniex qed nitkellmu fuq flotot tal-aircraft carriers, maħniex qed nitkellmu fuq frigati, maħniex qed nitkellmu fuq destroyers, maħniex qed nitkellmu fuq fighter jets. Qed nitkellmu fuq affarijiet bażiċi, imma li huma importantissimi u li huma l-fondazzjoni li inti jkollok pajjiż sikur u pajjiż difiż. Jekk inti tħares, pereżempju, sitwazzjoni ta' kalamità. Aħna jeżisti hawn Malta reġistru tal-shelters illi għandna qed insemmi affarijiet bażiċi biex ħadd ma jmur bl-idea ħażina illi meta aħna qegħdin nitkellmu li għandna insaħħu s-sigurtà u d-difiża tagħna ifisser li xi ħadd qed joħlom illi rridu narmaw bil-missili, bl-ajruplani. Mhuwiex il-każ, ħanajdek u dawa inqajjem punt importanti hawnhekk. Kull min liebes uniformi, speċjalment ħantkellem issa għal dawk li huma libsin l-uniformi militari, huma l-iktar nies li jobodu l-gwerra. Għaliex? Għaliex daw jafu li jekk inqala xi ħaġa ħajkunu l-ewwel nies li jridu jiffaċċjaw iċ-ċirkostanzi. Jiġifieri li inti tarma, li inti jkollok ċertu kapaċitajiet bażiċi, li inti tkun taf xi jiġri madwarek huwa obbligu għall-istat tagħna u għalhekk hemm bżonn illi mhux biss nallokaw ir-riżorsi finanzjarji, imma nkunu ċerti kif qegħdin jintużaw dawk il-fondi għaliex jien nista' inti ttini budget u jien dak il-budget ma nonfqux u nottieni l-aħjar kapaċitajiet possibbli, imma jintuża għal forsi skopijiet li huma inqas
denji. Ovvjament, ma nistax ma nsaqsilek ġdin għaliex kif tinvesti f'daw l-affarijiet ukoll jevolvi u allura ħansaqsi kif inbidel il-warfare, kif kienet il-gwerra qabel u x'tip ta' gwerra, x'tip ta' ġilied, terrorizmu għajdu li trid qed iseħħ bħalissa. Ħanajdu hekk. Illum hemm min qed jgħid li qed tiġi miġġielda it-tielet gwerra dinjija. U hemm min jgħid ukoll illi mhux veru qed tiġi miġġielda it-tielet gwerra dinjija. Jiena inħares liha b'mod differenti. Aħna naħsbu illi minħabba li d-dinja għaddiet mill-ewwel gwerra dinjija li kienet miġġielda b'ċertu mod. U mbagħad għaddiet mit-tieni gwerra dinjija li kienet miġġielda b'mod naqra differenti minħabba anke l-avvanzi li saru bit-teknoloġi, eċċetera. Allura naħsbu li t-tielet gwerra dinjija ħatkun neċessarjament xi replika tal-gwerer l-oħrajn. Li mhuwiex il-każ. Illum wasalna fi stadju illi jiġu invaduti pajjiżi u ħadd ma jiddikjara gwerra. Rajniha kemm il-darba. Under international law, m'għandekx dikjarazzjoni ta' gwerra. Alright? Għandna gwerra li suppost wafqu li huma wefqin, imma qatt ma kien hemm formalment dikjarazzjoni ta' paċi. Barra minn da għandek imbagħad l-iżviluppi fit-teknoloġija. Jekk naraw biss mill-gwerra fl-Ukrajna, x'qed jiġri anke issa riċenti anke fil-gwerra bejn Iżrael u l-Amerika u l-Iran, it-teknoloġija fejn jitlu drones, fejn jitlu robotics, fejn jitlu modern warfare, inbidlu kompletament. Allura, ir-risk analysis, it-threat assessment, ir-risk review, irid isir b'mod differenti. Minn kif konna nħarsu lejn is-sigurtà u d-difiża ta' pajjiżna 15, 20, 30 sena. U ma ninsewx ukoll illi affarijiet bħal drones mhumiex affarijiet ta' barra minn hawn biex inti tixtri fighter jet, biex inti tixtri missila għandek bżonn ċertu miljuni. Biex inti illum taqbad drone u taddattaħ u tużaħ biex tagħmel attakk limitat huwa ferm iktar faċli u huwa ferm iktar aċċessibbli kemm għal dawk li huma state actors, kemm dawk li huma ġifieri pajjiżi u anke non-state actors, ġifieri gruppi illi mhumiex li ma jippartjenux lill-ebda stat. Allura ċirkostanzi inbidlu ħafna. U għalhekk huwa importanti il-politika tagħna nazzjonali ta' difiża u sigurtà tkun ibbażata fuq ir-realtajiet tal-lum. Alright? Dejjem kont mallem li inti trid tiġġieled mhux l-aħħar gwerra, imma l-gwerra li ġejja. U t-training u l-preparamenti li rridu jsiru jridu jkunu magħmulin biex inti jippreparawk għall-gwerra li jmiss, mhux għall-gwerra li għaddiet. U di tiġri f'kull ħaġa jekk huwa l-futbol. Kif kien jitlab il-futbol 20 sena ilu, mhux l-istess tattiċi li jintużaw illum, alright? L-innovazzjoni dejjem għaddejja. U għaldaqstant huwa importanti ħafna li pajjiżna il-politika ta' sikurtà, il-politika ta' difiża tagħna trid tieħu konoxxenza ta' dak li tiġri madwarna mingħajr ċertu alarm żejjed, imma irdu jsiru l-istudji u rapporti u mbagħad ninvestu fil-kapaċitajiet neċessarji sabiex aħna nilqgħu għal dak it-threat spectrum. Ma jfissirx li aħna ħankunu kapaċi nilqgħu għal kollox, anzi, far from it. Minħabba l-limitazzjoni tas-sajs ta' pajjiżna, limitazzjoni tal-Forzi Armati, tas-Servizz tas-Sigurtà, tal-Pulizija, tas-Civil Protection. Imma bħala affarijiet li aħna nħossu irridu nilqgħu. U hawnhekk hemm id-dover u responsabilità tal-politikant. Għaliex il-politikant ultimately in-nies esperti ħajjippreżentaw il-politikant. Aħna nemmnu li għandna dawn l-affarijiet qegħdin jittretinjaw il-pajjiż tagħna llum u l-qudiem. Sa fejn tridna nkunu kapaċi nilqgħu? U ġara darba il-politikant, il-gvern tal-ġurnata jgħid lin-nies u l-korpi dixxiplinati jiena rridkom taslu saw, ovvjament irid imbagħad jalloka ir-riżorsi finanzjarji, ir-riżorsi umani, il-kapaċitajiet kollha neċessarji sabiex il-pajjiż ikun kemm jista' jkun ippreparat għal dak li għandu bżonn. Intom korretta jekk ngħid li d-dejta hija waħda mill-ikbar armamenti li tista' teżisti. Ħanajdu hekk. U jekk titniżżel pajjiż għal tejh teħek jagħlu d-dejta. Iva. Centralized data tbeżżani ħafna fuq hekk. L-ewwel nett inti għandek dik li tseħħ National Critical Infrastructure. X'inhija di National Critical Infrastructure? Aħna kull pajjiż, inkluż pajjiż tagħna, għandu infrastruttura illi mingħajrha
il-pajjiż ma jkomplix jiffunzjona. Jew inkella jekk ma jkunx jekk l-infrastruttura ma tkunx qed taħdem sew, għandna l-problemi. Mela ħansemmu ftit minnhom ħalli il-poplu hemm barra ikun jista' jifhimna u jifhem dak li qegħdin ngħidu. Mela ħanibdew. Aħna u Malta għandna ajruport wieħed. Mela, għandna industrija li timpjega eluf ta' nies, għandna investiment ta' miljuni jekk mhux biljuni fl-industrija tat-turiżmu, alright, f'hotels, f'restaurants, faċiltajiet. Imma mbagħad niddependu minn ajruport wieħed. Ġifieri, kull ajruplan, kull turist, jew ħajja ngħidu, il-maġġoranza l-kbira tat-turisti kollha li jitlu f'Malta jridu jitlu minn dan l-ajruport. Mela hemmhekk għandek vulnerabilità. Illum li fdajna s-sigurtà ta' dan l-ajruport anke għand kontratturi privati illi forsi jużaw ukoll third country nationals, aħna iktar sikuri jew inqas sikuri minn ikollna numru ta' snin ilu. Ħanitkellmu mbagħad mela tkellimna dwar l-ajruport. Ħanitkellmu dwar il-portijiet. F'pajjiżna aħna għandna primarjament żewġ portijiet. Għandna il-port il-kbir u l-port ta' Marsaxlokk. Wieħed iservi ċertu rwoli u importanti ħafna biex jidħol ix-xogħol minn barra għax aħna pajjiż imdawwar bil-baħar, aħna m'għandniex komunikazzjoni mal-art, m'aħniex imqabdin mal-Ewropa, allura 3/4 tax-xogħol tagħna irid jiġi bil-fors bil-container minn barra u aħna net importers, jiġifieri aħna ma nagħmlux u ma nipproduċux l-affarijiet hawn Malta imma rridu nimportaw. Mela daw iż-żewġ portijiet huma National Critical Infrastructure li huma importantissimi. Il-port il-kbir ukoll iservi biex il-bqija tat-turisti li ma jiġux mill-ajru jitlu bil-cruise liners minn fuq il-baħar. Mela hemmhekk inħossu li għandna security program biżżejjed biex aħna nkunu ċerti illi il-portijiet tagħna huma sikuri. Tkellimt mbagħad dwar l-ilma. L-ilma huwa wieħed mill-affarijiet bażiċi illi l-bniedem għandu bżonn. Kapaċi jgħaddi iktar żmien mingħajr ikel milli kapaċi jgħaddi mingħajr ilma. Aħna nafu illi biex insostnu il-popolazzjoni tagħna, biex insostnu il-barranin kollha li jgħixu hawnhekk u biex insostnu it-turiżmu li jiġi matul is-sena, għandna bżonn reverse osmosis plants. Nerġa' nsemmi tal-undersea cables biex aħna nikkomunikaw mad-dinja, biex aħna nkunu mqabdin mad-dinja, kemm il-kull kumpanija li toffri servizz tal-internet hawn Malta għandha il-cables jew tagħmel użu ta' cables taħt il-baħar li qabdu l-Malta mal-Italja u ma' Franza. Għandna ċertu vulnerabilità. Għandna mbagħad il-cables tal-elettriku li huma mqabdin mal-grid Ewropej illi aħna niddependu fuq ċertu kapaċità ta' daw il-cables minħabba illi mhux dejjem nkunu nistgħu insostnu id-demand u d-domanda li hemm għall-elettriku bil-power station li għandna. Jekk inħarsu mbagħad lejn il-power station tagħna, din topera bl-LNG. Għandna tanker simili għal dak li sploda il-barra minn Malta qiegħed f'nofs Marsaxlokk. X'miżuri ta' sigurtà hemm ma' dan il-vapur? Alright, u mhix adekwati. Mela fuq dawn l-affarijiet tista' tgħid semmejt ħafna mill-affarijiet li huma parti minn National Critical Infrastructure. U ma semmejtx gwerer, ma semmejtx affarijiet li huma ta' barra minn hawn, semmejt affarijiet li mmissu aħna kull min jgħix hawn Malta ta' kuljum. U qed insost il-pożizzjoni jew insaqs id-domanda aħna qegħdin ninvestu biżżejjed fis-sigurtà u d-difiża tagħna, mhux biex niġġieldu gwerer, biex aħna jekk xi ħadd jitfa' għajnejh fuq xi ħaġa jkun rid jagħmel xi ħaġa u Malta għandna sigurtà u difiża kontra daw li jistgħu jagħmlu xi ħaġa hekk. L-Unjoni Ewropea ħarġet stqarrija biex in-nies jippreparaw minn tal-inqas għal 72 sigħa ta' kriżi. Pajjiżna ma ntema' xejn sakemm ma kienx hemm artiklu fuq it-TV hemm Ministera żbalju ilu illi qed jisħaq illi n-nies għandhom ikunu preparati għal 72 sigħa ta' kriżi. Meta l-EU ħarġet dik id-direttiva, l-EU ma kienx qed tħares ma kienx qed tajtek l-Unjoni Ewropea ma kienx qed tajtek għax ġejja gwerra, imma
fid-dinja tal-lum huwa importanti illi ikollna ċertu reżiljenza. Reżiljenza tal-pajjiż tiddependi wkoll mir-reżiljenza bażika tal-individwu tal-familji tagħna. Xiġifieri, ejja ngħidu illi ikun hemm problema ta' petrol u diesel. Mela, hemm ċertu obbligi anke fuq livell internazzjonali fuq livell tal-Unjoni Ewropea illi kull pajjiż għandu jkollu l-kapaċità illi jistorja X amount of reserves, ġifieri kollu riserva fil-pajjiż ta' fuel, pereżempju, ta' petrol, ta' diesel. Jekk inti taqleb dik fuq livell ta' familja ta' individwu, bniedem m'għandux ikollu ċertu ammont ta' ilma maħżun id-dar, m'għandux ikollu ċertu ammont ta' ikel maħżun id-dar. Ja, affarijiet illi forsi aħna llum neħduhom for granted, imma nindunaw, pereżempju, jekk aħna mmorru lejn is-supermarkets tagħna li issa iddominaw ix-xena kompletament fuq livell nazzjonali, meta jkollna naqra mal-temp u l-baħar ikun imqalleb mhux ħażin, il-vapuri li jwaslu l-provisti għal daw is-supermarkets ma jaslux Malta, immorru nixtru minn daw is-supermarkets u nirrealizzaw illi l-affarijiet li aħna ħadna for granted illum ma waslux. Ma rridx noħloq l-ebda allarm għax mhuwiex il-każ. Imma meta l-Unjoni Ewropea ikkomunikat daw l-affarijiet, ma kkomunikax għax l-Unjoni Ewropea qed tipprepara għal gwerra jew għax se tmur fi gwerra, imma għaliex aħna tant ħadna l-affarijiet for granted bħala pajjiż, bħala Ewropa, iż-żgħażagħ tagħna, alright? Ma jafux x'tfisser, illum aqbad it-tfal. Ħudilhom il-mobile, anke kbar ħanajdu hekk, ħudilhom il-mobile, ħallihom ġurnata sawm mingħajr mobile u ara x'jiġrilhom. Araw iħossuhomx vojta u ma jafux se jaqbdu jagħmlu fil-ħajja tagħhom. Aħna sirna dipendenti. Issa li jkoll irdu niftakru huwa il-famuż mobile jiddependi fuq daw il-cables li għaddejjin bejn Malta u l-Italja u Franza. Biex aħna jkollna meta aħna nisserċaw fuq Google, alright, insibu dak li nixtiequ jekk aħna rridu nitlu fuq social media u nikkomunikaw ma' xi ħadd, nistgħu nikkomunikaw. Jiġifieri meta nitkellmu fuq sigurtà u difiża, qed nitkellmu li aħna nissalvagwardjaw il-ħajja tagħna, il-basics tal-ħajja tagħna, mhux qed nitkellmu fuq li mmorru għal gwerer, ħadd u ħadd u ħadd ma jrid gwerer. Anke jien sta ċertu punt kważi niddejjaq għax minħabba li l-area of expertise tiegħi hija s-sigurtà u d-difiża, ħafna drabi meta jinqalgħu kriżi, iktar kulħadd jibda jiddiskuti dawn l-affarijiet. U nifhimha. Imma li jrid isir huwa li aħna jrid ikun hemm nies, jrid ikun hemm kapaċità ta' min qiegħed jaħseb u jipprepara fil-kwiet għal dawn l-affarijiet ħalli aħna bħala pajjiż ma ninqabdu qatt fuq si waħda. Ma ninsewx li aħna għandna ekonomija miftuħa u niddependu ħafna fuq it-turiżmu, niddependu ħafna fuq il-financial services, niddependu ħafna fuq l-ilma, niddependu ħafna fuq l-enerġija, illi ħafna minnhom m'għandniex kontroll fuqhom. U li aħna wkoll pajjiż net importer. Xi tfisser? X'aħna irdu nimportaw kważi l-affarijiet kollha illi għandna bżonn. Alright? Għaliex l-industrija tal-manifattura matul is-snin naqset u mhux żdiedet f'pajjiżna. Il-ġeografiku tagħna ta' fejn tinsab Malta wkoll anke mal-medda ta' snin uriet kemm nifveri dejjem x'inhi l-possibilità li aħna ninqabdu f'nofs gwerra. Ħanajdu hekk, mela, il-possibilità li aħna nispiċċaw f'nofs gwerra, at least kif jidhru l-affarijiet huma limitati jew kważi xejn. Alright? Imma ovvjament ma jfissirx li ma jistax ikollna l-effett ta' daw il-gwerer li b'xi mod jimmanifesta ruħu madwarna. Ħanieħdu żewġ inċidenti riċenti illi kellna madwarna. Mela ftit ta' xhur ilu tafu illi hawn Malta, ftit barra minn Malta, kien hawn dak il-famuż vapur il-motor vessel il-Conscience. Il-Conscience kien vapur illi numru ta' NGOs favur il-Palestinjani rridu jieħdu sabiex blużu ta' dak il-vapur jimblokkaw il-blockade ta' Gaza.
Primarjament kien organizzat minn grupp bbażat fit-Turkija u f'daqqa waħda waqt li dal-vapur kien madwar 14 mil barra minn Malta, pajjiż mhux magħruf 99% Iżrael attakkaħ. Mela din hija spillover tal-gwerra li hemm għaddejja u ilha għaddejja bejn il-Palestinjani u Iżrael. Iktar riċenti, iktar il-bogħod minn Malta, kellna l-attakk fuq l-Arctic Metagas, l-LNG tanker li huwa parti mix-Shadow Fleet Russa illi allegatament, ħanajdu hekk, ġie attakkat mill-Ukreni imma il-fingerprints huma kollha li dak kien attakk tal-Ukrajina. Hemmhekk. Mela aħna għalkemm mhux neċessarjament nistgħu jew irridu jew inkella ħankunu involuti u ma nixtiequx u għalhekk inħadnu l-politika ta' neutralità ħalli ma jkollniex anke bażijiet, ħalli ħadd ma jkollu skuża li attakkana għax aħna għandna bażi jew Malta. Mill-banda l-oħra, il-fatt illi il-gwerer qatt ma wafqu ifisser illi aħna ma jfissirx illi aħna ma jistax ikollna spillover ta' dawn il-gwerer. Issa, kif ikollna spillover? Ikollna spillover billi xi ħadd jiddeċiedi li attakka vapur qrib xtutna. Alright? Spillover billi xi ħadd jattakka vapur il-bogħod minn Malta, imma mbagħad ikollok oil spill illi eventwalment tasal lejn Malta. Jekk min ifollowja kif iddriftja il-vapur Arctic Metagas minn meta ġie attakkat, da spiċċa l-ewwel resaq kważi qrib ħafna ta' Malta. Mbagħad minn Malta iddriftja lejn Lampedusa. U minn Lampedusa mbagħad iddriftja lejn il-Libja. U fil-fatt għadu issa l-hemmhekk. Iġvi da il-kurrenti biss fil-Mediterran ġarrew dan it-tanker li huwa 300 metru kbir, mili kbar, u seta jaffetwa l-Malta, seta jaffetwa il-Lampedusa, seta jaffetwa l-Sqallija, l-Italja, u spiċċa affetwa wkoll il-Libja. Allura, ma nistgħu qatt ngħidu illi aħna ma jista' jolqotna xejn. Għamilna żmien veru ilu naqra kien ikollna numru ta' ajruplani hijacked illi kienu jillandjaw hawn Malta. Kellna żmien fejn anke inqatlu nies hawn Malta. Estensjoni tal-gwerra birda li hemm bejn il-Palestinjani u l-Iżrael. X'qai, pereżempju, inqatel f'Taslima. Alright, jgħidu minn servizz tas-sigurtà Iżraeljan. Jiġifieri kellna iż-żewġ pilots Libjani illi fi żmien il-kriżi tal-Libja illi ma attakkawx ma bdewx l-ordni ta' Gaddafi u f'daqqa waħda spiċċajna b'żewġ fighter jets tal-Libyan Air Force hawn Malta u trid tieħed deċiżjoni nazzjonali jekk se nibagħtuhom lura u jekk mhux se nibagħtuhom lura x'riskju qegħdin nesponu l-pajjiżna. Jiġifieri jalla qatt ma jkollna bżonn. Imma inti dejjem trid taħseb li għandek il-kapaċità kemm in terms ta' imħuħ, kemm in terms ta' equipment, kemm in terms ta' training, kemm in terms ta' investiment, kemm in terms ta' infrastruttura biex inti tkun tista' tilqa' kemm jista' jkun għal dak li jista' jinqala'. Fis-sitwazzjoni li għaddejjin bħalissa kemm huwa li tiġi majta elezzjoni. Meta għandek parlament, Jiena m'iniex politikant. Ovvjament hija dejjem il-prerogattiva hija deċiżjoni tal-Prim Ministru tal-ġurnata illi jagħżel meta u kif jgħajjat elezzjoni. Ovvjament perswas illi jkun hemm ħafna konsiderazzjonijiet. Ikun hemm konsiderazzjonijiet politiċi u konsiderazzjonijiet nazzjonali u forsi konsiderazzjonijiet ukoll li aħna ma nkunux nafu. Jiġifieri fuq dan il-punt minix se ngħid iva jew le, naħseb illi bħalma persuna professjonali militari hija mħallsa u għandha dmir illi tpoġġi u tgħid dak li hemm bżonn illi jingħad kemm fuq livell
ġol forza. Kif ukoll fuq livell nazzjonali meta isiru laqat bejn il-kapijiet u l-ministri u anke l-Prim Ministru. U dik hija importanti ħafna. Għaliex il-politikant f'kull demokrazija għandu rwol fil-fatt il-militar, il-pulizija, is-servizz tas-sigurtà dejjem jirrispondi lill-gvern elett tal-ġurnata u il-politikant għandu obbligu illi dejjem jagħmel id-deċiżjonijiet mhux neċessarjament fuq livell politiku, imma anke fl-interess nazzjonali u ta' ċirkostanzi ta' dawk l-interess nazzjonali li jkunu qegħdin isawru l-affarijiet madwarna. Din il-mistoqsija biex inkun naf li f'każ li l-Parlament ikun Ħanajdek, dina il-liġijiet tagħna hemm ċertu provisos di bħal meta pereżempju jekk il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ikun imsiefer u jinqala xi ħaġa, Chapter 220 tal-Laws of Malta tagħti awtomatikament il-fakultà il-Deputat Kmandant tal-Forzi Armati jassumi r-responsabbiltajiet u l-kapaċitajiet illi kellu il-Kap Kmandant. Jiġifieri jekk inħarsu lejn dawn l-affarijiet, il-pajjiż huwa obbligu li jrid ikompli jiffunzjona u għaldaqstant dik mhijiex xi ħaġa illi tinkwetani.